Fis-sena tal-pandemija, Malta kellha r-raba' l-iżjed żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea li kellhom xogħol jew kienu qegħdin jistudjaw. Dan ħareġ minn statistika mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Din l-istatistika turi kif pajjiżna għandu madwar 10% ta' dawk taħt il-35 sena li s-sena l-oħra ma kinux qed jaħdmu jew jistudjaw. Qabel Malta hemm l-Olanda, l-Iżvezja u l-Lussemburgu. Il-medja tal-Unjoni Ewropea hija dik ta' 17.6%. Pajjiżna għandu t-tielet l-iżjed irġiel u r-raba' l-iżjed nisa li kienu qed jistudjaw jew jaħdmu is-sena l-oħra. Dan hekk kif hemm 7.3% tal-irġiel taħt il-35 sena li ma kinux qed jaħdmu jew jistudjaw is-sena l-oħra. Qabel Malta hemm biss ir-Repubblika Ċeka u l-Olanda, waqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija dik ta' kważi 14%. Is-sena l-oħra f'Malta kien hawn 13.4% tan-nisa taħt il-35 sena li ma kinux qed jaħdmu jew jistudjaw. Qabel Malta kien hemm l-Olanda, l-Iżvezja u l-Lussemburgu. F'din l-istatistika Malta għandha l-istess livell daqs il-Ġermanja, waqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija iżjed minn 8% minn dik ta' Malta.